Moħħ bla temma. Konċetta kellha tzijiet li kienu jqogħdu l-Awstralja. Kienet semet ħafna b'dan il-kontinent imbiet. Il-papà dejjem kien jgħidilha li l-Awstralja tinsab fin-naħa l-oħra tad-dinja u jaħdmu il-kontra tagħna. Meta hawn ikun is-sajf, hemm tkun ix-xitwa, u meta hawn ikollna x-xitwa, hemmhekk ikollhom is-sajf. Konċetta kienet interessat ħafna ruħha biex issir taf aktar informazzjoni dwar l-Awstralja u malli saret taf li tzijiet kienu ġejjin għall-btala hawn Malta, aktar u aktar irsistiet sabiex tagħmel ftit tar-riċerka u ssir taf aktar dwar il-pajjiż li fih joqogħdu t-tzijiet. It-tzijiet kienu ilhom ma jiġu għall-btala f'pajjiżna. L-aħħar darba li ġew, Konċetta kienet għadha żgħira ħafna u ma tantx tiftakar x'kien ġara. Li baqa' f'moħħha kien ir-rigal sabiħ li kienu ġabula magħhom. Karozza żgħira li setet toqgħod fiha u ssuq madwar id-dar. Damet xi sentejn jew tlieta tuża, sakemm kibret biżżejjed li ma baqgħetx tidħol ġol-karozza. Issa li t-tzijiet kienu reġgħu ġejjin lura għal vaganzi ta' ftit ġimgħat, kellha aspettattivi kbar. L-rigal li kienu se jġibula se jkun ħafna akbar minn dak li ġabu magħhom dakinhar. Il-mamà qaltilha sabiex ma toqgħodx taħseb fuq x'rigal setgħu jiġibula għaliex l-importanti kien li jerġgħu jiltaqgħu ma' xulxin wara da żmien kollu. Aħjar ma tistenna xejn milli jkollok ferħa bla temma, qaltilha l-mamà. Iżda Konċetta kienet tassew fuq ix-xwieg. Tant li ridet ukoll tpattilhom b'rigal min-naħa tagħha. Sabiex tilqaħħom għal meta jaslu għandhom, Konċetta pinġiet diversi affarijiet li jinsabu ġewwa l-Awstralja, billi għadet pinġi u twaħħal fuq kartonċina. Fost dawn kien hemm l-annimali bħal kangaru u l-ors koala, il-pont u t-teatru tal-opra f'Sydney, il-Great Barrier Reef u ħafna oħrajn, sabiex żgur ma jħossuhomx bħala ħuta barra mill-ilma. Fl-aħħar waslet il-ġurnata li t-tzijiet flimkien maż-żewġ kuġini li kellha Konċetta kellhom jaslu. Il-familja ta' Konċetta kienu ħerqana qegħdin jistennew il-wasla tagħhom. Konċetta waħlet il-kartonċini illi għamlet mal-ħajt u libset bil-bies eżotiku għall-aħħar, avolja kienet għadha tinħass ftit tal-kesħa. It-tzijiet flimkien maż-żewġ xitfal tagħhom tfaċċaw u malli daqqet il-qampina, il-papà fetħilhom il-bieb beraħ. Kemm tanqu ma' xulxin. Konċetta wara li daret darbtejn sabiex turihom lill-bies tagħha u għanqet lill-kuġini u lit-tzijiet kif imiss, bdiet tistenna li tingħata rigal xieraq. Iżda kien kollu għal xejn għax ġew b'idejhom vojta. Konċetta wara li t-tzijiet telgħu fil-kamra tagħhom marret ukoll f'kamrita bid-dwejjaq. Lanqas ħaq kemm ħasbet f'affarijiet li setgħu jġibula mill-Awstralja għax baqgħet b'xejn. Kif jgħidu, kienet ferħa bla temma. Tifsira. Xi kultant nifirħu b'diversi affarijiet qabel ma naraw kif se jikkonkludu ruhom. Inutli li nittamaw li se jiġru ħafna affarijiet għaliex m'hemm l-ebda garanzija li dak li qed naħsbu se jseħħ.